Fil-waqt li l-familji u n-negozji Maltin u Għawċin ġew imġela jħallsu żiediet esaġerati fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel, il-Prim Ministru u l-Ministri ta' miegħu inqabdu li nefqu f'20 miljuni żejda f'safar u nfiq ieħor aktar minn dak li kien pjanat għas-sena li għaddiet. Is-Supplementary Financial Estimates għas-sena li għaddiet juru li kemm in-nefqa rikurrenti kif ukoll f'dik kapitali splodiet ferm aktar minn dak pjanat, tant li n-nefqa rikurrenti biss fost oħrajn dik f'safar splodiet b'aktar minn 100 miljun euro aktar minn dak approvat fil-baġit tas-sena li għaddiet. L-infiq żejjed mill-Gvern kien trattat f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista l-ħidma fil-Parlament Mario De Marco, ix-Shadow Minister tal-Oppożizzjoni għall-Ekonomija Claudio Grech u l-kelliem servizzi finanzjarji Kristi De Bono. Mario De Marco ta' dettalji dwar l-infiq żejjed li għamel il-Gvern u għal l-Oppożizzjoni se tressa il-każ quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Iċ-ċifri jitkellmu waħedhom. Fis-safar mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru, nefqa oriġinali kienet 640,000 euro. Nefqa żejda kienet ta' 1,600,000 euro. Nefqa totali 2,240,000 euro. Fi propaganda tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru, in-nefqa żejda kienet ta' kważi 500,000 euro. Fin-nefqa fuq proprjetà għall-użu pubbliku mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru, in-nefqa żdiedet b'2 miljuni. Fil-kuntratti fil-Ministeru tat-Turiżmu in-nefqa totali kienet ta' kważi 500,000. Fis-servizzi professjonali tal-Ministeru tat-Turiżmu min-nefqa ta' 9,000 euro din żdiedet b'1,000,000 euro. Fl-Awtorità Maltija għat-Turiżmu in-nefqa żdiedet bi 15 miljun euro għal total ta' aktar minn 56 miljun euro. Fil-kuntratti fil-Ministeru tal-Ekonomija wkoll kien hemm żieda ta' 2 miljun euro. Mario De Marco qed jinsisti wkoll għal spjega dwar reviżjoni li saret mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li ma' reviżjoni tiffoka fuq it-tkabbir ekonomiku. Mhux magħruf x'kien l-iskop wara din ir-reviżjoni. Ix-Shadow Minister Claudio Grech qal li l-ammont ta' flus li l-Gvern nefa' f'infiq żejjed jammonta għal kważi l-ammont li l-Gvern ġabar iktar mit-taxxa ta' dħul minn flus imħallsa mill-poplu. Claudio Grech sostani dan jikkonferma l-mod ħażin li l-Gvern qed jonfoq id-dħulijiet ikollu, dan fil-waqt li l-Gvern m'għamel l-ebda proġett soċjali jew infrastrutturali fl-aħħar 4 snin. Il-kellim tal-Oppożizzjoni Kristi De Bono tkellmet dwar il-prijoritajiet ħżina tal-Gvern fl-infiq żejjed u esaġerat li qed imur għal kapriċċi żejda tal-Gvern. Kristi De Bono sostniet li l-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru tal-Finanzi tilfu l-kontroll u d-dixxiplina fuq il-Ministri bil-konsegwenza li dan qed ikollu effetti negattivi ferm fuq il-governanza tal-pajjiż.